Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Marija u Anton Kalleja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għaliex aħna bnedmin dgħajfa, mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u fl-għemil tagħna bibnek Ġesu Kristu Siedina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien wara l-mewt ta' Nabot, il-mulej kellem lil Elija t-Tisbi u qallu: inżel entaħab is-Sultan ta' Iżrael li jammar fis-Samarija. Issibu fl-għalqa ta' dwili ta' Nabot fejn niżel biex jieħodha f'idejh u għejdlu dan: hekk jgħid il-mulej, l-ewwel qtilt u issa tisraq. U żid tgħidlu, hekk jgħid il-mulej, fejn il-klieb laqgħu id-demm Nabot, hemm il-klieb jilaqgħu demmek ukoll. U wieġeb Aħab lil Elija: abbatni jagħdu tiegħi. Qallu Elija: abbattek, u la darba inti bett ruħek biex tagħmel il-ħażin quddiem il-mulej. Arani issa, se nġib fuqek il-ħsara, jiena neqret nislek warajk, inqaċċat mid-dar ta' Aħab l-irġiel kollha ħilsa jew il-sira, u nagħmel mill-familja tiegħek bħal familja ta' Ġerobwam bin Nebat u bħal familja ta' Basa bin Aħija, għax inti għaddabtni u waqqajt lill-Iżrael fid-dnub. Il-mulej tkellem ukoll għal Ġeżabel u qal: fuq is-swar ta' Ġeżaela lil Ġeżabel għad jikluha il-klieb. Kull min mill-familja ta' Aħab imut fil-belt jikluh il-klieb, u min imut fir-raba jikluh it-tajr tal-ajru. U tassew għad ħadd bħal Aħab ma nbieħ biex jagħmel il-ħażin f'għajnejn il-mulej, billi martu Ġeżabel kienet issus warajh u l-ġiqes kollha li kien jagħmel billi mar wara l-idoli bħalma għamlu l-Amurin u li l-Alla kien keċċa minn quddiem uliet Iżrael. Aħab malli sema dan il-kliem ċarrat ħwejġu, libes xkora fuq il-laħam, sam u beda jorqod bl-xkora fuqu u kien jgħaddi ħiemet. U Alla kellem lil Elija t-Tisbi u qallu: rajt kif Aħab iċċekken quddiemi, għax iċċekken quddiemi ma nġibx fuqu l-ħsara fi żmienu, imma fi żmien ibnu nġiba l-ħsara fuq il-familja tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Ngħidu flimkien: ħen għalina u Alla fit-tjubitek, ħen għalina u Alla fit-tjubitek. Ikollok ħniena minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti, aħsilni kolli mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ħen għalina u Alla fit-tjubitek. Għax jiena raftom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem quddiemi,
kontrik biss jiena dnibt u dak li jew ħażin f'għajnejk għamilt. Ħenna għalina u Alla fit-tjubitek. Dawwar wiċċek minn ħtijieti, ħassar ħżuniti kollha, eħlisni mill-pina tal-mewt u Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u l-sini jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Ħenna għalina u Alla fit-tjubitek. Alleluja, alleluja. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. Umu bil-wifqa. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu, smajtu x'intqal, ħobb lil-lajrek u wobgħod lill-għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom, ħobbu li dewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu uliet missierkom li jew fis-smewwiet. Għax hu itella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. U jniżżel ix-xita sew fuq minu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmlu dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu iżjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmlu dan? Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li jew fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelju tal-lum qegħdin narawha l-istedina ta' Alla l-Missier biex insiru nixbħuh, biex ma nżommux f'qalbna għad-deni. Imma bħalma hu itella x-xemx fuq il-ħażin u fuq it-tajjeb, bħalma jibgħat ix-xita fuq kulħadd, jeħtieġ li aħna wkoll inkunu bħalu, għax hekk qegħdin nuru kif qalilna Ġesu li aħna uliet il-Missier. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna għalhekk ejjew nresqulu it-talba tagħna u taħutna. Missier Qaddis, nitolbuk għall-Knisja tiegħek biex hija wkoll kompli twassal lill-bniedem l-għarfien tal-imħabba tiegħek, nitolbu. Nitolbuk mulej biex tibgħat lid-djoċesi tagħna raj spiritwali skont il-qalb tiegħek, nitolbu. Nitolbuk mulej biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tqaddes u tagħti l-għajnuna meħtieġa li tliet żgħażagħ li nhar il-ġimgħa sejrin jirċievu l-ordinazzjoni għal preżbiterat u għad diakonat, nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli ixxerret kull barka fuq il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Il-Missier Qaddis dawn it-talbiet tagħna ħarrisna int u kompli jixħed fuqna il-ħarsa taħ-ħniena tiegħek biex ngħixu fis-sliem int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, dawn id-doni li qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bijhom tajjixna u iġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bijhom bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u ċiraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej. Mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxirrit għalikom għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna,
bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellmu waħda ruħi tkun infejqa. Jew naduraw il-mulej Alla tagħna li għadna kemm irċivejnieh ġewwa fina u għal dawk li qegħdin isegwuna fuq il-mezzi soċjali istedinhom biex jagħmlu it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Amen. Nitolbu. Is-sagramenti mqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamil nitolbuk li huwa jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristus Siedna. Ngħidu tliet Ava Marijiet l-Omna Marija. Slima lik Marija, ringrazzja mimlija l-mulej tiegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġus tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġus tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġus tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.